Iktar minn 40 ħaddiem li jaħdmu fl-ARMS Limited u li kienu suġġetti għal kuntratti ta' xogħol prekarji ser jaraw titjib fil-kundizzjonijiet tax-xogħol tagħhom. Ħabbar dan il-Ministru tal-Enerġija u s-Saħħa Konrad Mizzi meta żar lil ħaddiema tal-ARMS fl-uffiċċju ewlieni f'Bla tal-Bajda. Mizzi spjega li fl-ARMS hemm aktar minn 40 persuna li jaqilgħu €4.9 fis-siegħa. Wara ħidma tal-Gvern din ser tiżdied għal €6.9 is-siegħa. Ftemna mal-kuntrattur li mill-bidu ta' Mejju is-salarji tagħhom se jiżdiedu minn l-inqas kienet €4.50 is-siegħa għal €6.50 is-siegħa, ġifieri se jkun hemm żieda konsiderevoli fuq ħafna każijiet ta' pressapoco €2 fis-siegħa li naħseb tagħmel differenza qawwija għal dak li jkun ukoll. Żied jgħid li b'temp ta' 6 xhur dawn il-ħaddiema se jsiru tal-post hekk kif l-ARMS m'għandix tibqa' taħdem b'nies b'impjieg temporanju. Fl-opinjoni tagħna this is not an environment u kuntratti li jagħtu l-motivazzjoni l-ħaddiema li give their most u nħossu wkoll li hemm unfairness qawwi wkoll għax dal-ħaddiema ħafna minnhom ilhom magħna għal ħafna żmien u apparti li ilhom magħna ħafna żmien laqqas jistgħu jippjanaw mod finanzjarju għalihom innifishom ma jkunux jistgħu jieħdu bank loan għax kuntratt b'xahar you cannot actually adjust accordingly. Il-Ministru Mizzi ħabbar li din is-sena se jinfetħu xi uffiċini f'lokalitajiet madwar Malta u Għawdex u dan sabiex il-konsumatur jinqeda aħjar. Intant il-Ministru Mizzi rrefera wkoll għal każ ta' tbabiż fl-smart meters fejn fakkar li l-iskema ta' dawk li kellhom irregolaritajiet fl-smart meters issa hija magħluqa. Din l-iskema l Malta ser tirkupra aktar minn €10 miljun. Minnar it-tlieta dawk li jinqabdu li kellhom l-smart meter tagħhom imbaba ser ikunu qegħdin jaffaċċjaw pieni ħorox. Il-Ministru Mizzi qal li fil-ġimgħat li ġejjin dawn l-istess pieni se jkunu qegħdin jiżdiedu.